Bħallum 25 sena Malta laqat l-aktar summit importanti wara l-waqgħa tal-ħajt ta' Berlin. Summit li laqqa flimkien il-President Amerikan George Bush u l-mexxej tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev. Osservaturi tax-xena internazzjonali qisu dan is-summit bħala wieħed importanti biex intemmet il-gwerra bierda. Tkellimna ma' Felix Aġus u Viktor Grek li ħadmu dak is-summit bħala ġurnalisti. Id-dinja bdiet u aħna l-Maltin ukoll bdejna ninteressaw ruħna u wieħed jistaqsi x'se jiġri u x'ma jiġrix. Ma tafx se jiġri għax hekk it-taħdiriet bejn Gorbachev u Bush ħajfallu sammorru mhux gwerra bierda, imma ħafna tarar. Però jekk jirnexxu dak kien il-bidu ta' tmiem tal-gwerra bierda. Huma spjegaw x'kienu l-akbar sfidi li ltaqgħu magħhom hekk kif dan is-summit attendew għalih numru ta' ġurnalisti barranin. Sfidi li tlaħħaq mal-ġurnalisti oħrajn kollha wkoll mal-avvenimenti li kien hemm għaliex ma kienx ħaġa faċli, inti kien hemm trid tara mistoqsijiet se tagħmel mingħajr ma taf xi riżulta u ma rriżultax. Kien hawn sigurtà stretta, ġifieri daw taraw Kastilja u l-sigurtà tagħhom mhux jgħidulek warra fil-ġem, ituk bil-minkeb ġifieri. Literalment ituk bil-minkeb fil-Kastilji biex twara. Li jenna ġurnalisti. Il-ġurnalisti Maltin ħassewhom li kienu daqsxejn limitati minn fejn setgħu jirrapportaw is-summit. Kienu jsiru pubs bejn ġurnalisti Maltin u anke barranin li kienu jinbagħtu għal ċerti coverages u allura kellna għandna nillimitaw ruħna għal faċilitajiet li kienu jagħtuna. L-għażla biex dan is-summit jittella f'pajjiżna kienet waħda simbolika, anke minħabba l-politika ta' newtralità li Malta bdiet tadotta minn ftit ta' snin qabel. Ma konniex kif naqbad ngħid. Natuwa dik it-tifsira importanti li kellha u l-laqa ta' bejn Gorbachev u Bush propju tat il-tifsira vera ta' dik il-politika ta' Malta. Għal-ġurnalisti Maltin din kienet esperjenza unika għax kienu parti minn rapportaġġ ta' avveniment storiku. Ġurnalist l-ikbar ħaġa li hija li jkun qrib dak li kienet jiġri. Din kienet ġrajja storika unika u jiena kelli xorti flimkien ma' kollega tiegħi li nkun qed ngħid x'inhu jiġri fil-ħin propju ta' meta